Is-sena 2016 se tibqa' mfakra bħala l-iktar sena li l-Baħar Mediterran serva ta' ċimiterju għal 100 immigranti li tilfu ħajjithom meta ppruvaw jaqsmu lejn Ewropa. Sena li rat eluf ta' immigranti ħallu pajjiżhom bit-tama li jsibu refuġju f'pajjiż aħjar, iżda ħafna drabi din l-esperjenza tispiċċa f'waħda ta' traċedja. F'One News Breakfast, ir-rappreżentant tal-UNHCR f'Malta Fabrizio Ellul għalli tul din is-sena mietu aktar minn 3900 immigrant. Dis-sena naħsbu kien hemm mal-350,000 persuna li qasmu l-baħar. Sfortunatament il-mewta mingħalija telet madwar 3,900 fejn diġà qabżet jew kważi ħataqbeż tas-sena li għaddiet, ġifieri hija traċedja oħra. 28% tal-immigranti li ħallew pajjiżhom telqu mis-Sirja. Fl-isfond ta' tensjoni kbira li ħakmet il-pajjiż fl-aħħar xhur, bl-Afganistan u l-Iraq ikunu l-pajjiżi li minnhom ħarbu l-aktar immigranti wara s-Sirja. Dan l-influss immigranti ħalla l-akbar impatt fuq l-Italja fejn f'sena waħda biss kellha tilqat 158,062 immigrant. Figuri kbar tant il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi iddikjara li l-Italja ma tiflaħx għal-iktar immigranti is-sena d-dieħla. F'Malta s-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni kienet aktar komda din is-sena fejn lanqas biss kien hemm żbark wieħed immigranti, kif spjega Fabrizio Ellul. Isak għandek shield, fimt, jiġu salvati minn hemmhekk, jittieħdu fuq bastiment kbir, ġifieri n-numru anke jkunu kemm xejn kbar anke xi kultant 2000. U dak mal-ewwel imorru l-Italja, ġifieri l-unika raġuni hija dik fil-verità. Malta dis-sena eżempju kellha li qegħdin jiġu Malta minn mid-dajjes biex niftehmu minn medical evacuation. Dis-sena ma jidhirlix kemm ħafna. Fid-dawl ta' dan kollu, l-Ewropa tipprova ssaħħaħ l-istrutturi tagħha permezz ta' aktar investiment fil-bastimenti u teknoloġiji ġodda biex jiġġieldu din l-attività legali li tkompli twassal għal aktar imwiet kif ukoll aktar toqol fuq dawk il-pajjiżi li jospitaw l-immigranti.